Mela llum ħanamlu festa doppja. Namlu l-festa tal-Arkanġli u ħanamlu festa wkoll lil dawk iċkejknin li ma twildux, imma jeżistu, imma qegħdin ma dawk l-eluf tal-eluf ħanisemgħu llum. Jaqdu lill-Alla u fil-bidu tal-Quddisa ħanisemgħu Alla intqassam bordni tal-għaġeb il-ħidmiet tal-anġli u tal-bnedmin. Dawn ukoll għandhom ħidma, qegħdin fl-eternità, ifaħru lill-Alla, hekk insibu fis-Salm. Is-sebħ tiegħek mulej jannih fommi tfal u trabi tal-ħalib. Dawk it-tfal li twildu stillbirth mhux trabi tal-ħalib, li jkunu waslu biex jitwildu u forsi jabortuhom mhux trabi tal-ħalib. Dawk li qegħdin jiffurmaw ruhom fil-ġuf tommhom mhumiex trabi tal-ħalib, dawn qed isebħu lill-Alla bl-esistenza tagħhom. Mela, kif għedna ħaniftakru b'infaħru l-Alla tal-eżistenza u tal-ħajja, tal-frott, tal-ġuf, tal-om, ta' dawk li kellhom stillbirth għaddew minn miscarriage, tal-miljuni ta' trabi li ġew abortiti u dawk li ntilfu anki bl-IVF ikunu diġà qegħdin fil-ġuf tommhom imma tqala ma tasalx sal-milja tagħha. Dawn qegħdin ifaħru lill-Alla u llum jixtiequ jingħaqdu magħna, ninqaqdu magħhom biex anki aħna nbirku lill-Alla ta' dan il-frott tal-ġuf u tal-ħolqien tiegħu. Inħejju ruħna sabiex nieħdu sem sħiħ f'dan is-sakrifiċċju ta' raddi l-ħajr ta' tifħir lill-Alla għal dawn il-kreaturi ċkejknin imma f'għajnejn Alla huma kbar. Inqumu bil-wieqfa u nkantaw fejn nistgħu flimkien. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Ħut illum il-Knisja tagħmel il-festa tal-Anġli il-kbar, l-Arkanġli, San Mikiel, San Gabriel u San Rafael. U aħna propju f'dan il-jum ukoll qegħdin nagħmlu festa infakru il-frott tal-imħabba. Il-ħajja hija frott l-imħabba u l-imħabba hija dejjem festa u meta tiġi b'xi mod infixkla kemm min natura kif ukoll mill-bniedem aħna b'xi mod irridu nirriparaw, b'xi mod irridu nirrikonċiljaw dak li jiġri. U allura llum biex xieraq nagħmlu festa lil dawn il-ħajjiet, lil dawn il-persuni li jinsabu flimkien mal-anġli quddiem il-mulej u li jieħdu ħsiebna u li jidħlu għalina. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija jew narfu ħtietna u nitolbu lil mulej iħen għalina. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina.
Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu. Ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. Nofru din l-Ewkaristija għall-irwieħ ta' Joseph u Nazzarena Azzoppardi. O Alla, inti tqassam bordni tal-għaċeb il-ħidmiet tal-anġli u tal-bnedmin. Fil-ħnina tiegħek atina li ħajjitna f'din l-art tkun imħarsa mill-anġli li fis-sema dejjem quddiemek jaqduk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. u x-xitan il-qarriq tad-dinja kollha kien imwadda pal fuq l-ard u miegħu kienu mwadba l-anġli tiegħu. U smajt leħen qawwi fis-sema jgħid: issa ġiet is-salvazzjoni u l-qawwa u s-saltna ta' Alla tagħna u s-seta tal-Messija tiegħu għax twaddab il-barra dak li jixli l-ħutna li lejlu nar jixlihom quddiem Alla tagħna u huma ħarġu rebbieħa fuqu permezz tad-demm tal-ħaruf u bis-saħħa tal-kelma li xedu u ma għożżewx ħajjithom minkejja saħansitra il-mewt. Għalhekk ifirħu smewwiet u intom li tagħmru fihom. Il-kelma tal-mulej għassal min wieġbu quddiem l-anġli niżżikħajr mulej. Inrodlok ħajr mulej b'qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi. Quddiem l-Allat irrid nandilek b'wiċċi fl-ard nixteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Ngħidu quddiem l-anġli. Inrodlok ħajra t-tieba u l-fedeltà tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattar li il-qawwa f'ruħi. Ngħidu. Inroddulek ħajr mulej, is-slaten kollha tal-ard, għaliex semgħu l-kliem ta' fommok u jannu l-imġiba tal-mulej għax kbir u sebħ il-mulej. Ngħidu quddiem l-anġli. Inqumu bil-wieqfa. Birku l-mulej eżerċiti tiegħu kollha għaddejja tiegħu li tagħmlu r-rieda tiegħu. Il-mulej ma'kom. Arem l-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien meta Ġesu ra lil Natanja risaq leħ
qal għalih ara dan tassew wieħed minn Iżrael li jixraqlu dan l-isem u ma hemm ebda għerq fih. Natanjel staqsih kif sir tafni? U Ġesu wieġbu rajtek taħt is-siġra tat-tin qabel ma sejjaħlek Filippu. Rabbi, għallu Natanjel, int li ben ta' Alla, int is-Sultan ta' Iżrael. Ġesu wieġbu qiegħed temmen għax għedtlek li rajtek taħt is-siġra tat-tin? Għattara ħwejjeġ akbar minn dawn. U żied jgħidlu tassew ngħidilkom għad taraw is-sema miftuħ u l-anġli ta' Alla tilejn u neżlin fuq bin il-bniedem. Il-kelma tal-mulej. Dawk l-anġli tilejn u neżlin illi Ġesu jitkellem minnhom fil-Vanġelu llum meta iltaqa' ma' Natanjel taħt is-siġra tat-tin. Ġesu qiegħed jirreferi għal fatt li s-sema u l-art huma maqudin flimkien bil-preżenza tiegħu jew fi kliem ieħor Alla m'għadux mifrut mill-bnedmin. Meta lil Natanjel qallu qad tara s-sema miftuħ u l-anġli tilejn u niżlin, kien qiegħed jirreferi propju għal dan il-fatt, għal din il-verità. Illi issa bla darba Ġesu li ben ta' Alla magħmul bniedem qiegħed f'nofsna, allura ma baqax bogħod, ma baqax distanza, ma baqax firda bejn is-sema u l-art. Imma llum l-anġli tilejn u niżlin min huma? Illum kif is-sema u l-art huma maqudin flimkien? Hemm diversi modi, pereżempju l-istess Ewkaristija li qegħdin niċċelebraw hija biċċa mis-sema fl-art u biċċa mill-art fis-sema. L-Ewkaristija Ġesu li jsir ħajja hawnhekk f'nofsna fil-ħobs u fl-inbit. Il-kelma li għadna kif smajna. Anke dik hija biċċa mis-sema fl-art. Is-sema u l-art li huma maqudin flimkien. Alla li jiltaqa' magħna l-bnedmin. Però illum qegħdin niċċelebraw lil dawn il-persuni illi ma rawx id-dawl tal-ħajja jew almenu aħna skont is-sensazzjoni u l-impressjoni tagħna jidrilna li ma kellhomx id-don, ir-rigal, il-grazzja illi jkollhom ir-rigal ta' żmien bħalma b'xi mod għandna aħna. Ngħid jidrilna għax u xekk aħna nikkalkulaw kollox bil-moħħ f'qajjar tagħna. Ma nafux ir-rigal lil dawn il-persuni kemm hu kbirek u x'tip ta' rigal ġie mogħti lilhom. Illum nista' ngħidilkom hekk li s-sema huma maqut mal-art u l-art maquda mas-sema permezz ta' dawn il-persuni, permezz ta' dawn il-ħajjiet. Wieħed mill-mumenti l-iktar partikulari fil-ħajja tal-bniedem, fl-esperjenza tal-ħajja tagħna, illi jagħtina s-sensazzjoni l-esperjenza tal-ħajja ta' dejjem, l-esperjenza ta' Alla, u propju l-mument meta titnissel tarbija u meta titwieled it-tarbija, imma mhux biss meta titwieled, anke meta titnissel, għax inkunu qisu qegħdin nosservaw xi ħaġa li ftit għandna kontroll fuqha. Anke jekk illum ix-xjenza għamlet passi kbar u pruvat saħansitra tindaħal, tidħol biex tikkontrolla, biex tibda, biex ittemm dak li jkun hemm fil-ġuf, però ftit għad għandha kontroll ix-xjenza. Għax hi xi ħaġa li tmiss ma' Alla, hi xi ħaġa divina, hija esperjenza qawwija. Intom tinnutaw li kull ħajja almenu suppost kull tnissil suppostu frott tal-imħabba u xekk. Suppostu frott tal-imħabba. Kull ħajja frott tal-imħabba. Xi drabi mbagħad id-djufijiet tal-bniedem jew id-dnub tal-bniedem, l-egoiżmu tal-bniedem iwassal biex jibda ħajja anki frott il-vjolenza kultant. Flott l-aggressività, flott il-prepotenza, u speċjali il-prepotenza tar-raġel fuq il-mara. Imma kieku jkollna nħarsu hekk mod ġenerali
il-kol kemm aħna żgur nikkonvinċu rwieħna illi l-ħajja għandha bidu fil-ġewf għax hemm l-imħabba, għax hemm l-imħabba. Hekk jippruvaw riflettu ftit fuqha. Illi kull ħajja jifrott l-imħabba li tagħti l-ħajja. U allura meta din il-ħajja ma tasalx sa fejn għandha tasal, meta din il-ħajja b'xi mod tieqaf anki fil-ġewf, tiġi b'xi mod imċabsa dejn l-imħabba, tiġi b'xi mod imtelfa dejn l-imħabba. Għalfejn qiegħed ngħidu dan, għax ħafna drabi dawk li jgħixu dawn l-esperjenzi kemm jekk jiġru b'mod naturali u xek li ma jkollniex kontroll fuqu, u kemm jekk alla ħares qatt inkunu aħna li nippruvaw noħonqu, nippruvaw nwaqfu il-ħajja fil-ġuf tal-om. Meta jiġri dan, x'inkunu qegħdin nagħmlu? Inkunu qegħdin nostakolaw il-proċess tal-imħabba. Inkunu qegħdin infixklu l-imħabba. U meta tfixkel l-imħabba x'jiġri? Meta tfixkel l-imħabba jinħoloq id-dwejjaq. Tinħoloq ħafna drabi, jinħolqu l-problemi, jinħolqu l-konflitti, jinħoloq l-inkwit fil-qalb. Biex ma ngħidx kultant tinħoloq saħansitra d-depressjoni. Dan jiġri kemm meta u xek ħajja tieqaf b'mod naturali kif ukoll meta inwaqfuha b'nuqqas ta' dritt u xek aħna ngħidu llum bid-dritt li nwaqfu il-ħajja ma l-imħabba. Ippruvaw irriflettu ftejtek meta inwaqfu l-imħabba, l-mixja tal-imħabba x'inkunu qegħdin nagħmlu. U allura r-reazzjoni xi tkun? Aħna llum qegħdin nippruvaw niffokaw ftit fuq dawn il-ħajjiet imwaqfa. Imma jien nixtieq niffoka ftit fuq il-persuni li jkunu madwar dawn il-ħajjiet. Għax minkejja illi l-ħajjiet ta' dawn b'xi mod ikomplu, però tiġri xi ħaġa, jisu bħal tinkiser xi ħaġa. Tiġi markata din il-ħajja. Tiġi markata l-ħajja ta' min jibqa'. U allura rridu noqogħdu ftit attenti kif tiġi markata. Kemm jekk il-ħajja tieqaf b'mod naturali kif ukoll jekk inwaqfuha b'mod artifiċjali jew inkella proprju b'intervent u xek b'interruzzjoni kif ngħidula da żmien l-interruzzjoni tal-pregnancy, tal-gravidanza inwaqfuha. U allura x'jiġri reazzjoni kif tista' tkun? Jista' jkun hemm 3 tipi ta' reazzjoni. L-ewwel waħda tista' tkun ta' guilt feeling enormi, sens ta' ħtija kbir. Sens ta' ħtija kbir. Għamilt xi ħaġa ħażina, għamilna xi ħaġa ħażina. Jekk l-interruzzjoni tkun volontarja, nkunu aħna li ridna, tkun marbuta b'mod qawwi ma' dak li nkunu għamilna. U forsi ikun l-ewwel pass dan, l-ewwel pass biex nindunaw x'ġara, biex narfu x'ġara u biex nirrikonċiljaw mal-imħabba. Ma ninsewx dak li jedna qabel, illi hija mixja tal-imħabba li aħna b'xi mod nostakulaw, infixklu. Però jekk nibqgħu fil-guilt, jekk nibqgħu fis-sens ta' ħtija, jiġri li anki l-ħajja tagħna stess flok li tmur għall-aħjar tmur għall-ar. Jekk nibqgħu fis-sens ta' ħtija, ħafna drabi jista' jiġri li ma nkunux kapaċi nikkopjaw, nippruvaw nistaħbew bħalma jagħmel Adam u Eva, dak li jagħmlu fl-ewwel dnub Adam u Eva għadni nagħmlu jiena dik tagħmlu int u xek. Adam u Eva x'jagħmlu meta jagħmlu l-ewwel dnub? Imorru jistaħbew. Imorru kważi jissu jridu jgħidu isma' mhux jien, ma rridx nagħmel dak li għamilt, u jidħol ħafna sens taħtija. Però dan is-sens taħtija xi darba mhux biss jista' iwaqqana f'depressjoni u fid-dwejja kbar, imma saħansitra xi darba jista' joħloq reazzjoni kontrarja. U nibdew ngħidu le, għamilt sew, u biex nikkonvinċi li l-nifsi li għamilt sew. X'jiġri? Ħafna drabi nispiċċa predikatur tal-ħażen jien ukoll, predikatur tal-interruzzjoni ta' dan il-proċess tal-imħabba. U nispiċċa jien ukoll kważi rid nikkonvinċi ruħi billi nikkonvinċi lill-oħrajn illi dan hu l-mod. Mhix problema jekk inti tinterrompi ħajja li qiegħda titnissel, qiegħda tikber, qiegħda waslet biex titwieled fil-ġuf. Interessanti għax kollha huma frott ta' mekkaniżmi ta' difiża ngħidulhom, mhumiex frott ta' trasparenza, mhumiex frott ta' sempliċità ta' dan il-proċess tal-imħabba. Kieku jkollna nkunu sinċiri ma' nfusna, ngħidu isma' dan il-proċess tal-imħabba bħal kull imħabba irid jibqa' għaddej jibqa' miexi u jagħti l-ħajja.
U allura li min hi t-tielet reazzjoni, dik li għandha tkun ir-reazzjoni tagħna l-Kristjani. Anki jekk ġralna illi konna involuti f'interruzzjoni ta' ħajja. Li minu t-tielet proċess, it-tielet mod, it-tielet attitudni li hija importanti għalina. Huwa li narfu dak li jkun ġara, naċċettaw id-djufija tagħna u naħdmu favur l-imħabba. Nerġgħu nibdew naħdmu favur l-imħabba. Nerġgħu nibdew naħdmu favur il-ħajja. Jiena naħseb illi verament hija festa dejn illum mhux biss ta' dawk il-ħajjiet illi b'xi mod ma rawx id-dawl u x'hekk ma ħarġux mill-ġuf minħabba diversi raġunijiet, imma hija wkoll il-festa tal-persuni involuti. Sakemm il-kol kemm aħna narfu b'sempliċità, b'umiltà, b'sens ta' verità, ir-responsabilità tagħna quddiem Alla u nippruvaw naħdmu verament, inħobbu, naħdmu favur l-imħabba u naħdmu favur il-ħajja. In-natura tgħidilna li dak li ju ħaj, allura ma jmutx u xekk. Dak li ju ħaj ma nistax jien b'xi mod nipprova nfixklu, anki jekk ikun annimal, kif ikun kelb jew qattus, anki jekk u xekk jekk min għalija jew skont is-sensazzjoni tiegħi jista' jkun għaddej minn tbatija jew mhux preċiż kif nixtiequ jien. Imma dak li ju ħaj, in-natura minna nfisha tgħajjat biex ma jmutx. In-natura minna nfisha u xekk tirribella meta xi ħadd jipprova jneħħih. Aħseb wara il-ħajja tal-bniedem. Ejjew nkunu sempliċi kif għamilna l-mulej. Ejjew nibqgħu ma dan il-proċess tal-imħabba ma nitbedux minnu. Inħalluh dan il-proċess tal-imħabba, inħalluh fil-flow tiegħu, fil-mixja tiegħu. Il-proċess tal-imħabba dejjem jagħti l-ħajja. U meta b'xi mod aħna nfixkluh, inkunu l-ewwel qabel kollox infixklu lilna nfusna. Sanqu bil-wieqfa u flimkien nirresqu t-talbit tagħna lill-mulej. Missier Qaddis inġbarna hawn illum fis-santwarju tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw l-uliet l-aktar xkejknin tiegħek li ma twildux. Ilqa' dawn it-talbit tagħna. Infaħruk missier tad-don tal-ħajja li tibda mit-tnissil. Għenna nirrispettaw u nieħdu ħsieb din il-ħajja hekk tenera u fraġili nitolbu. Infaħruk missier għal dawn iċ-ċkejknin li ma tweldux. Inti tajtomna, aħna ngħidulhom bisimhom u niċċelebraw l-eżistenza tagħhom nitolbu. Għat il-faraġ tiegħek lil ġenituri u familjari tagħhom u imlihom bil-ferħ meta jifhmu li dawn jannu s-sebħ u l-kobor tiegħek nitolbu. Ħalli l-komunità li temmen ix-xandar iż-żbuħija tal-ħajja fil-ġuf nitolbu. Għal dawk l-ommijiet li għaddew mill-esperjenza kifra tal-abort biex jirrikonoxxu t-tarbija tagħhom u jfittxu il-fejqan u l-paċi nitolbu. Fiskiet ta' qalbna nitolbu lill-mulej bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu it-talbiet ix-xewqat tagħna. Infaħruk missier Qaddis għax inti dawn il-ħwejjeġ ċarrafthom lil min hu ċkejken, lil min jafda fik, li jaf li inti ma tinsa lil ħadd. Dan kollu nitolbuh bi Kristu Sidna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex l-anġli jwasslu quddiem il-kobor tiegħek is-sagrifiċċju ta' tifħir li sejrin nofrulek. Inti jilqgħu bisliem u għamel li jkun ta' fejda s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Qatt ma nieqfu nxandru t-tifħir li jingħatalek fl-anġli u fl-arkanġli tiegħek, għax il-ġieħ li jintratt lil dawn il-ħlejjaq li bihom inti titaxxaq u ġieħ mod lilek għall-kobor u s-sebħ tiegħek. U jekk huma jixirqilhom daqshekk ġieħ u bekk naraw kemm tassew inti kbir u kemm għandna naslu lilek fuq kollox bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli. Waqt li aħna buċna fl-art nissieħbu magħhom u bleħen wieħed intennu it-tifħir tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewit. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewit. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħajl ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dan il-ħobs u nixorbu dan il-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli mal-isfijiet u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Joseph u Nazzarena Zoppardi li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxuxtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nagħmlu l-qalb niftakru li Alla hu Missier u aħna wliedu. Ejjew flimkien ma' dawn ħutna li llum qegħdin niċċelebraw illi ma rawx id-dawl tal-ħajja bħalna imma ħajjin fil-milja tal-ħajja miegħu, ejjew flimkien magħhom intennu bil-kliem ta' Ġesu ħuna: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek,
tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikda fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru lil minuħa tijalina. Iddaħħalniex fi tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda ngħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Anġlu talla illi fit-tjubija tiegħu Alla tani biex tħarisni, iftaħ li moħħi, ħarisni, żomni, mexxini dan il-lejl hekk ikun. Nitolbu. Bl-umiltà kollha nitolbuk mulej biex dejjem tqawwina u ssaħħaħna b'dan il-ħobs tas-sema li tmajtna, ħalli bih nimtlew bil-ħila u nimxu l-qudiem fit-triq tas-salvazzjoni taħt il-ħarsien bla għeda tal-anġli tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom, iħariskom, Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr lill-Alla, roddu lek ħajr eċċellenza li kont magħna, u roddu ħajr lilkom ukoll u dawk li huma maqudin magħna biex fakkarna lil dawn iċkejkni, is-soltu nagħmluha festa ikbar, illum ma nistgħux nieħdu ritratt mal-eċċellenza. Naf li hawn minn ġie anki minn Malta narfu kemm hija qalbkom din it-tifkira. Grazzi u nixtiequlkom kull ġid u l-lejl it-tajjeb. Inkantaw innu lil Madonna. Nitolbukom titelgħu hawnhekk din il-kappella ħanejdu talba flimkien mal-isqof tagħna Anton. Nersqu ftit, nżommu d-distanza ma nersqu ftit qrib il-kappella. Jekk jogħġobkom.